Id-deputat Prim-Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fern ma jafxinu jiġri fil-Ministeru tiegħu inkella jrid iqarraq. Konferma ta' dan waslet wara mistoqsija ta' Net News dwar id-direttivi li għadhom fis-seħħ għal health carers u senior health carers li jaqgħu taħt il-caring stream wara li dawn ilhom aktar minn xahar jistennew imqara appuntament għall-laqgħa mal-Ministerju mad-Dipartiment tas-Saħħa ħalli jkunu jistgħu jiddiskutu titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom. Iżda aktar minn xahar wara dawn il-ħaddiema baqgħu minsija mill-Gvern ta' Roberta Bela bil-union li tirrappreżentuhom il-UHM Voice of the Workers ma jkollha l-ebda għażla oħra li flet introduċi qatt ta' direttivi industrijali. Mistoqsi dwar dan kollu minn Net News u għaliex il-Ministeru tiegħu qed jinjora l-kollox lil dawn il-ħaddiema. Id-deputat Prim Ministru qal li għaddejjin il-laqgħat bejn ir-rappreżentanti tal-ħaddiema in kwistjoni u t-tim immexxi mis-Segretarju Permanenti. Għandek żball. Fortunatament, ġifiri il-Dipartiment ta' Saħħa, il-tim immexxi mill-Segretarju Permanenti, intaqa mar-rappreżentanti ta' d-sessjoni li qed issemminti u taħdiet huma għaddejjin. Xi ħaġa li ġiet miċħuda kategorikament mill-UHM bil-manager ta' sezzjoni ta' s-saħħa u l-kura tal-anzjani Charles Vella itenni li li kieku laqgħad saru id-direttivi kienu jitwaqfu immedjatament. Sissa la babaċċa għalina għalhekk għadhom għaddejjin id-direttivi għax l-ebda laqgħa ma saret sissa li jew bagħtu għalina biex nibdew nitħattu fuq din is-sitwazzjoni li qegħdin għaddejjin bħalissa. Il-UHM Voice of the Workers lista twaqqaf id-direttivi la darba mqar isir appuntament għall-ewwel laqgħa mad-Dipartiment tas-Saħħa. Iżda Charles Vella tenna li kif sema tweġiba li tagħna d-Deputat Prim Ministru baqa' bla kliem. Smajt il-Ministru qajt inħares leħ u bdejt ngħid jew qed niġġennem jien jew ma nafx. Il-pożizzjoni tal-Ministru tas-Saħħa tistona e kif għall-Gvern jidher li dawn il-ħaddiema mhux importanti la darba qed jitħallew jistennew biex almenu ssir ilhom laqgħa ħalli jibdew jittejbu il-kundizzjonijiet tax-xogħolhom.